Imse mija ta' Sarria, il-kappella fit-tella tal-Furjana. Iżda ħafna mhux żgur jafu li din il-kappella hija dedikata lill-Immakulata Konċezzjoni, bwieda ta' żmien l-ordni biex il-Konċezzjoni teħles il-Malta mill-pesta erridija fl-1675. Kien fuq ordni tal-Gran Mastru Nikola Kottoner li reġgħet waqgħet unbniet b'ringrazzjament għall-interċezzjoni tal-Immakulata Konċezzjoni u dedikata għaliha. Il-maruf Kalabris Mattia Preti mhux biss kien il-ġenju li minn idej ħarġu l-kwadri mżejna bihom din il-kappella mibnija fit-tont, iżda għamel id-disin tal-kappella nfisha. Dillart Helwa ħasset il-bżonn li l-kwadri li hija mżejna bihom din il-kappella jiġu restawrati u kif spjegat il-President ta' Dillart Helwa Simone Mizzi, ix-xogħol infirex fuq il-pittura fi kwadru kbir tal-Madonna Immakulata. L-sena l-oħra konna qed naħdmu fuq il-San Bastjan. Konna namlu restaw l-epot ek tiftakru, indunajna aħna qed tinniżluh bil-kooperazzjoni u l-għajnuna anke tal-Superintendent Dr. Tony Patch tal-Wirt Kulturali li it-titular kważi probabbli li żiet pittura importanti tal-Verġni li hawn Malta kienet qed taqa'. Ir-restawr huwa xogħol delikatu jirrikjedi ħafna flus. Is-sinjura Mizzi spjegat li l-fondi għal dan ir-restawr kienu qed jinġabru permezz ta' attivitajiet li saru matul is-sena. Iżda fl-aħħar jiem, kumpanija lokali Shireburn Software daħlet biex tagħmel tajjeb għall-ispejjeż. Fil-kappella ta' Sarria, wara xogħol minn Giuseppe Mantella u r-restawraturi tiegħu, ikun jonqos ir-restawr fuq ħamsa mis-seba' pitturi li hemm. Xogħol li din l-art ħelwa se titħolha lih ukoll. Inkomplu fuq il-Kniża tal-Vittorja sfida kbira oħra. Irridu nibdew it-torri ta' Witt iż-Żurrieq. Imma l-sfida kbira li hemm, aħna għandna 16 proprjetà ta' wirt storiku li aħna inħarsu. L-sfida hi li trid tkompli tħarishom u trid tkompli tagħmilhom rilevanti għan-nies tal-lum. Il-kappella ta' Sarria mexxija mill-Ġiżwiti ħadet isimha mill-Kavalier Martino de Sarria Navarro li kien bniha l-ewwel darba kappella b'tislima lill-Madonna Immakulata li l-kwadru tagħha issa jitpoġġa fuq l-altar maġur. Sakemm f'Jannar jibda xogħol fuq il-gwarniċuni li jdawru lill-Immakulata Konċezzjoni. Li f'din il-pittura, Mattia Preti qabada fil-mument meta bl-interċessjoni tagħha għenet biex inelbet il-ġlieda kontra l-pesta.